Wara aktar minn 7 sigħat ta' tfittxijiet, Miriam Paċ instabet blaħajja għall-Pitt Tiġrif, daqqa għall-familja Paċ, daqqa ż-żewġ ulieda għall-raġel tagħha. Għadhom ma jistgħux jemmnu x-xena li raw quddiem għajnejhom. Miriam kienet se tiċċelebra eluq snina propju fil-weekend li ġej. Il-katafru tagħha nstab tard it-tnejn bil-lejl għall-ħabta tal-10 ta' filgħaxija. L-għada ta' traġedja, ħemda sħiħa fit-triqa bela skolaru fil-Ħamrun, meta wieħed jara l-istati li fih spiċċat din iż-żona, jispikka ir-ritrat ta' ulit il-vitma bħal donnu jħarsu l-isfel lejn il-post fejn ommhom intradmet. Soqfa mġarfa, karozzi miksija bit-terrapien. Il-ġirien ma jistgħux jemmnu dak li seħħ, wieħed mir-residenti qed jgħid illi tħaffir kien qed isir wisq viċin il-bini abitat. Meta seħħ l-inċident, Miriam Paċ kienet weħedha d-dar, ir-raġel tagħha Karmelo u binta kienu barra, it-tifel jinsab imsiefer. L-investigazzjonijiet fil-fatt għadhom iridu jistabilixxu f'liema kamra kienet il-mara meta ġara fil-bini. Netnews ikkonferma li l-Pulizija qed iżżomm numru ta' persuni arrestati b'rabta ma' din it-traġedja. L-investigaturi qed jinterrogaw lil perit responsabbli mill-proġett, lis-Site Technical Officer u ż-żewġ kontratturi responsabbli mis-siti li fih kien għaddej xogħol ta' skavar. Sorsi mid-Depgħu qalulna illi mhux esklużi li dawn jitresqu l-qort jakkużati bil-qtil ta' Miriam Paċ. Waqt il-programm Net Live kien konfermat illi wieħed mill-iżviluppaturi Melkim Mallija ġie sospiż mill-Kunsill tal-Malta Developers Association. Dwar il-każ għaddej inkjesta immexxija mill-Maġistrat tal-Assa Claire Stafrad Żammit. Intant f'messaġġ fuq il-medja soċjali il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Edwin Delija qal illi ngħidu x'ngħidu ma nistgħu qatt inġibu lura lil din il-mara omm. Edwin Delija appella biex tittieħed azzjoni immedjata u fl-istess waqt talab maħfra għaliex bħala stat fallejna. Il-funeral ta' Miriam Paċ se jsir il-Ħamis fis-Santwarju tal-Madonna tal-Karmnu fil-Belt Valletta fis-satejn ta' wara nofsinhar. Jumejn wara se tkun qed tissejjaħ protesta mill-Moviment Graffiti.